Waqt konvenzjoni ġie spjegat fid-dettall il-qafas regolatorju marbut mar-reġistrazzjoni u l-operat ta' Cannabis Harm Reduction Associations li se jkunu responsabbli għal beħ ta' kannabis lill membri tagħhom. Sabiex tiġi stabbilita assoċjazzjoni din trid tiġi reġistrata minn minimu ta' żewġ fundaturi li jridu japplikaw u jiġu liċenzjati mill-Awtorità għall-Użu Responsabbli tal-Kannabis. L-applikazzjonijiet għal ftuħ tal-assoċjazzjonijiet se jinfetħu fit-28 ta' frar. L-amministraturi ta' dawn l-assoċjazzjonijiet ma jistgħux ikollhom passat kriminali marbut ma' insolvenza jew ħasil ta' flus u jridu jkunu residenti f'pajjiżna għal minimu ta' 5 snin. Rigward il-membri tal-assoċjazzjonijiet wieħed jista' japplika biex isir membru ta' assoċjazzjoni meta dawn jiġu liċenzjati u l-membri jridu jkollhom aktar minn 18-il sena u jgħixu f'Malta. Sabiex tiġi eliminata l-preżenza tal-kriminalità f'dan is-suq qed issir ħidma sabiex il-prezzijiet tal-prodotti ikunu anqas minn dawk tas-suq legali. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg saħqet li b'din il-liġi se jiġu attakkati l-għeruq tas-suq legali u traffikar, fejn il-mottiv huwa biss il-qlieħ ta' traffikant bil-konsegwenza li qed ikun hawn fis-suq kannabis imħalta li tista' tipperikola l-ħajja ta' min jkun sma'. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità għall-Użu Responsabbli tal-Kannabis Leonid McKay saħaq fuq l-importanza tal-ġustizzja soċjali ma' persuni li jużaw il-kannabis filwaqt li l-awtorità taħdem sabiex dan is-settur jibqa' l-bogħod mill-kummerċjalizzazzjoni. Tkellimna fuq id-dettall fuq il-prinċipji partikolarment li dawn huma organizzazzjonijiet li jiġu reġistrati mal-awtorità, organizzazzjonijiet li ħajaħdmu fuq qasam ta' non-profit bl-iskop li huma jieħdu liċenzja mingħand l-awtorità biex jieħdu ħsieb il-proċess kollu mill-bidu sal-aħħar mill-kultivazzjoni sad-distribuzzjoni tal-prodott kannabis.